Din is-sena se jsiru f'pajjiżna numru ta' kunċerti li bla dubju se jinżlu qasel ma' dawk li għandhom għall-qalbhom il-mużika rock. Għalkemm mhux biss. Ħabbar dan il-Kunsill Nazzjonali għall-Arti li żvela kif dawn il-kunċerti se jieħdu sehem numru ta' gruppi mużikali barranin li huma rinomati għal dan il-ġeneru ta' mużika, bis-sensiela ta' kunċerti jġibu l-isem ta' Rockin' Malta. L-ewwel grupp li se jiġi f'pajjiżna se jkun Krokus fl-20 ta' Mejju. Biex imbagħad se jagħtu kunċert fil-5 ta' Ottubru il-band Procol Haram, iżda mhux rock biss. Dawk li għandhom għall-album il-kantant Bob Marley jistgħu iżommu vojta il-lejla tal-25 ta' Awwissu. F'pajjiżna se jkun hawn il-grupp The Wailers, grupp iffurmat minn membri oriġinali ta' Bob Marley and The Wailers. Bob Marley flimkien ma' dan il-grupp kien l-ewwel wieħed li beda jpoġġi l-mużika reggae fuq il-mappa mużikali internazzjonali, b'diski popolari fosthom Could You Be Loved, Buffalo Soldier u Jamming. Id-direttur tal-Festival Annabel Stivala qasmet magħna wkoll l-idea wara dawn il-festivals f'pajjiżna. Wara s-suċċess li kellna sena l-oħra bil-Jura Hip, li kien suċċess kbir, konna minna l-kunċert f'Lulju wara Jazz Festival, rajna li hemm bżonn li nagħmlu kunċerti oħrajn, u minflokha minna festival wieħed li jkun kollox konċentrat fi 3 jew jumejn, prefejna nqasmu matul is-sena. Waqt it-tnedija ntqal ukoll kif dawn il-festivals għandhom lan li joffru ċans lit-talent lokali wkoll. Dan kif dawn il-festivals se jkunu wkoll pjattaforma l-bands Maltin li jiftħu l-ispettaklu qabel ma jdoqqu l-gruppi internazzjonali. Fost dawn il-bands Maltin nistgħu nikkonfermaw li se jkun hemm gruppi popolari bħal The Riffs, No Snow No Alps u Red Electric. Malta għalhekk se tkun qed tidħol ukoll fil-mappa mużikali fejn bosta entużjasti ta' dan il-ġeneru ta' mużika se jkunu qed iżuru pajjiżna biex jisimgħu gruppi rinomati kemm lokali kif ukoll internazzjonali.